nħosni impotenti li nara li nara fart li li fl-opinjoni tiegħi fil-moralita tijaj għattifem skont kif nix tijijen għali għalideja għali diġa ħaġa toli fer friġiru u kol per eżempju ħafna u kol ma dak li jikteb ħarġu min il karatri u ġifirieti jirriflettu l-inħossijena u mux ma jirriflettu ħafna xiħossu z-zazax. So, u uh. għallura manni xalfejnistax bullizz zaħz, ma ta' namlu xisir fejna' niskopru li jridu jitilqum ma' Malta, per eżempju. Nitt-tefem, għax jishtiju u jamlu xaħġa ma jafu li ma t-istatame xejf laħar mill-laħar. Jek mandekx il-poter, mandekx il-flus. Tista, eja e, mankuġ daqsek, mankuġ daqsek fatali. Fatallifi. Eja e, najdu jenna fil-graffiti, per eżempju, eħet jamlu xaħġa, edin jiprotestaw. Eja, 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 illi jemnu Li tista eja, xaħġa u ġili bil-protesti calma... <nt> <monastery> taħħom bidlu il bidlu xaħġa, jina fissiġra għalaw <reveal> il-most <response> tal-argument. L-lum kellna, l-lum il-konklużjoni tal-inkjesta publika ta' Omġan Paul, Sofija. mara wahda, mara wahda li kienet id-determinat li li kella tajjeb naħseb, jow li għanda tajjeb Izabel li kella tir specifiku Hmm. Isum l ewel kienet ta' fejtri tasal bi għadha l-affari. U kella u koll il-determinazzjoni li xej mu se ostakola mill-li tasal minn A sa ħana sammijak riflessjoni, kombinazzjoni, u li konten nistenna il-taxi. Ftaħt il-Facebook u Abigail, uħtok, la sœur, Tellat status l-naqasna fjek il-ħaxrajtu, u indja xissa tella. U internet xilak taqqat il-poplu warajk l-Izabel. U moħi klikja malajr. Mm -hmm. Izzabel isa id duluri ta' jabta l-lum. Issa, Oliver Frigieri, meta kiteb il poezija l-akbar Mass meeting issa sabtajt huwa. uwa uh, um, Uwa, kif ispir fi kif ispirajt rajtruħi meta rajt l waqt id doluri waqt il-proċessjoni ta' d-doluri. Mm -hmm. U xinu l-argument e u tal-poezija? L-argument e u tal-poezija il-politika partigiana tal-blu u l ħomor jajda specifikament tifret, imma il-knisja taqqat. Mm -hmm. id-duluri ta' għat. Mm -hmm. ta il-fenomenu tal l ta' d-duluri niftakar meta' kon za' jena nkan nis xellerat u għatmaris u l-eknis għad d-duluri ku kien imur. tajjeb. mela Oliver Frigiri kien affaxxina ruħu waqt il-purċissjoni, meta' spira ruħu di, meta' kittiba ilu, ta' kittiba fil-bidu ta' 80-90, ta' sepp, għal illallu għal għara l-poplu malti kapaxi ikum maqut. Da f'nofs ġifiri, ġliet, kważi gwerra ċivili kien hemm waqt li kitibha. F'jum id-duluri kapaċi jenaqat, mela knisja inti l-unika l-unika element, l-unika istituzzjoni li kapaċi taqat. Għettifem, mm -hmm. issa ok, ormai għaddew iktar minn 40 sena li kittibaw forsi mux naraw l-knisja li tista taqat, imma Izabel bil-dulur bil taħħa. Tajjeb, ta aħna sibna bħala poplu xaħġa persuna li taqadna li tajt li l-knisja taqqat nasib l-axar biċċalija far reaching jena nasib li jemċertu arkitipi li l-bniedem kważi jirritu ma u imsejjaħ biex jirreżona maħħum u nasib li Isabel bħal ma tajt inti l arkitipa ta' d-dolur li tazisti anka li len mil-kristjanezmu ta' d om ta' ebdaħtija li għanda tifel li mandu ebdaħtija li jenqatel qatel min ħabba il-rejba u min ħabba l-ignoranza u min ħabba ja haba... ija eżat, eżat, mm -hmm. eżat li s-sorja d-doluri. Mm -hmm. Allora, għanti un um xinda kienet fil-parlament u inat li, li l-inkjesta mussatinata kien moment fej inti fe, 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 bdejt tħoss li taraħ vizualment dak l u inti bħala tifel partikolarment imrobi f'kuntest kultura kristjana li l ma fuq id-doluri minn meta kont f'za' dik bil-fors sejjaħlek biex tqan għallek ħafna ħafna emozjonijiet ta' sejħall sejħal ġustizja.